Edgar Gallia Curmi, l-iktar persuna fdata minn Lawrence Gonzi f'Kastilja, lejlet l-aħħar elezzjoni kien informa lill-editur maniġerjali tal-Malta Today, Xavier Balzan, fatti li kienu biss għand il-pulizija. Il-każ jitratta lil Harry Vassallo li kien imexxi lill-Alternattiva Demokratika u dak iż-żmien kien se jitressa l-qorti fuq punti amministrattivi tal-VAT. Għal-mexxej Laburista, il-Kummissarju tal-Pulizija għandu jispjega pubblikament x'ġara fid-dawl illi din il-ġimgħa il-Kummissarju qal illi Gallia Curmi kien talbu jagħmel xi ħaġa illi taqbeż għall-linja politika. Kif il-Kummissarju din il-ġimgħa kien żvelt ħafna biex jagħmel stqarrija pubblika, qed nistennija din l-istqarrija pubblika. Għax l-użu ta' informazzjoni sensittiva mill-Pulizija lejlet l-elezzjoni mhijiex xi ħaġa taċ-ċajt. Il-mexxej Laburista fakkar li Xavier Balzan kien qal ukoll li Edgar Gallia Curmi kien lest li jgħaddilu informazzjoni dwar is-saħħa mentali ta' persuna partikolari, informazzjoni sensittiva li mhux kulħadd ikollu aċċess għaliha. Kien hawn li l-mexxej Laburista qal li Claudio Grech, chairman tal-Mita u persuna qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista, m'għandux għażla ħlief li jirriżenja mill-kariga. La darba iċċappas konna nafu x'inhu, kulħadd għandu dritt tal-espressjoni, m'għandix problema sakemm tinvolvi ruħek f'partit, imma li tinvolvi ruħek frontline. Li tmur tiħossib il-computers u l-affarijiet kollha ta' partit politiku. U fl-istess ħin għandek aċċess għad-dejta ta' Malta u għawdex kollha ta' kull individwu f'pajjiżna m'għadux aktar aċċettabbli. Joseph Muscat jgħid li mhux aċċettabbli iktar li jkun hemm taħlit bejn l-Istat u partit politiku. Kif mhux aċċettabbli iktar li jkun hemm partit politiku li abbuża minn informazzjoni personali taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Muscat saħaq li jinsab id-disgustat kif kien hemm min fil-Partit Nazzjonalista ipprova jinqeda bil-ħajja personali ta' ċerti persuni sabiex jivvittimizzhom, aġir illi huwa qatt aċċettabbli f'soċjetà Ewropea. Waqt li wara solidarjetà ma' Cyrus Engineer, Joseph Muscat żvela kif fl-aħħar 3 snin kien hemm okkażjonijiet fejn ġew qudiemu fatti dwar il-ħajja personali ta' nies mill-kamp tal-Partit Nazzjonalista. Iżda huwa ta' istruzzjonijiet mod personali biex il-mezzi tax-xandir tal-Partit Laburista ma jsemmu xejn.